l-irtijak min omor, qalbi il-fruqa ta' dinja blaġi. Hawn jintlili rajtajjeb tirani, tmeratonja bis-sewwa qaddis. Hawn taħawini b'dak l-ikel tas-sema, waħadni ma' jibnek l-aziz. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti minn qalbi nixtieqilkom l-għodwa tajba, nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nieqfu ftit mumenti fiskiet u nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int salvazzjoni ta' min jittama fik, Mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudies għall-erbieħ ta' ħutna Emanuel u Josephine Magri u Filip Magro. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej lill-fidili tiegħek jagħtuk servizz xieraq u taġieħ, għamel mingħajr ebda tfixkejl, inħaffu biex niksbu l-wedid tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, ħadd minna ma jgħix għalih innifsu u ħadd ma jmut għalih innifsu. Jekk ngħixu għal Mulej, jekk immutu għal Mulej. Sew jekk ngħixu mela, sew jekk immutu, aħna tal-Mulej. Kristu għalhekk miet u irxoxta biex ikun sit kemm tal-ħajjin u kemm tal-mejtin. Imma int, għax għandek tagħmel ħaq minn ħuk, jew lil ħuk, għaliex għandek tmaqdru. Aħna il-koll qatt nidhru quddiem it-Tribunal ta' Alla, għax hemm miktub, daqskemm jien ħaj jgħid il-Mulej, qudiemi qatt jinżel arkubteħ kull bniedem u kull ilsien qatt ifaħħar lil Alla. Għalhekk kull wieħed minna qatt jagħti kont tiegħu innifsu lil Alla. Il-kelma tal-Mulej. Għas-salm inwieġbu, nemmen li qatt nara t-tieba tal-Mulej fart il-ħajjin. Il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi, minn min għandi nibża? Il-Mulej u l-ken tiegħi, quddiem min għandi nitwerwer? Ħaġa waħda tlabt lill-Mulej, ħaġa waħda nfittex, li nammar f'dar il-Mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-Mulej jien u nħares lejn it-tempju tiegħu. Nemmen li qatt nara t-tieba tal-Mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-Mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-Mulej.
nemmen hija nara ktiba tal-mulej fart il-ħajjin. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom, jgħid il-mulej. Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-pubblikani u l-midinbejn kienu jersqu biħġarhom biex jisimgħu lil Ġesu. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemgmu jgħidu nies midinba jilqa' għandu dan u jiekol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabbola. Minu dak fostkom li jkollu mitnaġa u jitlef waħda minnhom u ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara l-mitlufa sa ma jsiba? U meta jsiba jifraħ biha u jerfaħħa fuq spallajh, imur id-dar, isejjaħ għandu lil ħbieb u l-ġirien u jgħidilhom: ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom li l-istess jiġri fis-smawiet ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellux bżonn ta' ndiema. Jew min dik il-mara li jkollha 10 drakmiet u titlef waħda minnhom, li mhijiex sejra tixel il-mużbieħ u tiknes id-dar u tibqa' tfittex bil-għaqal sa ma ssiba u meta ssiba issejjaħ għandha lil ħbieba u l-ġirien u tgħidilhom: ifirħu miegħi għax sibt id-drakma li kienet intilfitli. Ngħidilkom jien li l-istess ferħ ikun hemm fost l-anġli ta' Alla għal midneb wieħed li jindem. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. X'differenza tgħaddi Jeżus Ħuti bejn il-fidi u r-reliġjon? Ħafna drabi fil-ħajja tagħna aħna dawn żewġ kelmiet nużawhom qishom ifissru l-istess, però ma jfissrux l-istess Jeżus Ħuti. Meta ngħidu r-reliġjoni hija xi ħaġa li nagħmlu aħna. Isa risposta għas-sejħa t'Alla. Forsi kun morru lura ħafna fl-istorja l-oriġini tar-reliġjon kienet ġejja mis-sens komun ħanejdu hekk. Il-bniedem kien beda jirraġuna fl-iżvilupp u xekk u fl-evoluzzjoni tiegħu, beda jaf li mix-xejn ma jiġi xejn u beda jfittex li jagħti qima u jiddjaloga b'xi mod ma dak Alla jew dawk l-allat kien għadu mhux ċert il-bniedem u xekk li ħalaq kollox jew li ħalqu kollox. U beda jsib il-modi tiegħu kif jagħti qima l dan l-allat. Il-fidi hija xi ħaġa differenti Jeżus Ħuti, il-fidi hija xi ħaġa li Alla għamel għalina, il-fidi hija rigal t'Alla. Il-fidi hija il-possibilità li jagħtina Alla li nidħlu f'relazzjoni miegħu permezz ta' Ġesu fil-Knisja tiegħu, ovvjament għax Ġesu jaħdem permezz tal-Knisja, Jeżus Ħuti. U allura tista' teżisti kultant reliġjon mingħajr Ġesu u din noqogħdu ħafna attenti minnha. Għax ir-reliġjon mingħajr Ġesu tagħmel ħafna ħsara. Ir-reliġjon mingħajr Ġesu l-bniedem tkissru. Ir-reliġjon mingħajr Ġesu ir-reliġjon mingħajr imħabba. Naraw fil-passat u xekk dawn li kienu fissati żejjed fir-reliġjon, il-Fariżej u l-kittieba, li l-bniedem kienu qishom jimbuttaw il-bot. Aħna l-qaddisejn, aħna ta' Alla u inti jitbiet kemm tistax inti midneb. U hekk jidher is-sbuħija tal-Evanġelju li smajna llum, Jeżus Ħuti. Kieku tkun taf l-istorja tal-bniedem u taf il-kuntest li fih Ġesu qal dan kollu, ma tistax ma taċċettax li kien hemm lejt ta' Alla f'dak li qed jgħid Ġesu hawnhekk, Jeżus Ħuti.
San Luqa, l-Evanġelju ta' San Luqa, ma ninsewx Luqa kien paganu stess. Kien pagan mhuwiex wieħed mill-Apostli, huwa dixxieplu tal-Apostli, dixxieplu ta' Pawlu hekk. U kiteb l-Evanġelju tiegħu mill-predikazzjoni ta' Pawlu. U bħalma nafu Pawlu l-missjoni tiegħu wettaqa' fost il-pagani. Fosthom kien dan Luqa. U allura Luqa kellu din is-sensittività kbira meta kiteb l-Evanġelju tiegħu. Li l-pagani jgħinhom jifhmu li Alla l-veru mhux bħal Alla tfolozz tittoffrilhom is-sagrifiċċji biex tieħu l-pjaċiri minn għandhom. Allat li ma jinteressomx mill-bniedem, ma jinteressahom mill-egoizmu tagħhom, Allat li ma jeżistux f'kelma waħda, ma l-Alla veru bil-maqlub. Alla veru tant iħobbna mhux tal-li ma jistenna xejn minn għandha tal-jatina kollox, saħansitra lill-Ibnu stess, eżesħutej. U żgur li waħda mill-isbaħ paġni tal-Bibja kollha eżesħutu għal-kapitlu 15 tal-Evanġelju skont San Luqa, huwa kapitlu li x'ħan tifhmu ma jistax ma jħeġġiġlek x'qalbek eżesħutej. Araw ftit kif jibda, importanti ħafna nagħtu każ kif jibda biex nifhmuh. Mena fuq naħa waħda kellna l-Pubblikani u l-Midinbejn li kienu jersqu biħġarhom lejn Ġesu. Min naħa l-oħra kellna l-Fariżej u l-Kittieba li bdew igergru fuq din il-ħaġa, issa biex nifhmu dal-Vanġelju rridu nifhmu dan min kienu. Mena il-Pubblikani min kienu? Pubblikani u Midinbejn min kienu? Ħanaqsmuhom nitkellmu ftit kelma żgħira fuq it-tnejn. Il-Pubblikani kienu grupp ta' rġiel, Lot, li jħobbu jintoġbu mal-awtoritajiet, jindesu mal-awtorità tal-kapriċċi tagħhom. Mena l-awtorità politika fi żmien Ġesu kienu r-Rumani. U x'hekk, ir-Rumani kienu jaħkmu l-art imqazza. U r-Rumani ma kinux jiġbru t-taxxi mingħand ir-Rumani, kienu jiġbru t-taxxi mingħand il-popli l-oħra. Allura l-Lot li jħallsu t-taxxa kien ifisser li huma skjavi tar-Rumani biex ngħidu hekk. Barra minn dan ma kinux jeżistu llum computers u ċensimenti dettaljati ta' kemm hemm nies u x'jaqilgħu u x'ma jaqilgħux. X'kienu jagħmlu r-Rumani biex jiġbru t-taxxi? Jaqbdu erja, isibu raġel li jindijes magħhom. Waqabduh jiġbrulhom it-taxxi. Minn fost il-poplu kienu kun jaf il-familji u n-nies u x'ħan tmur tħallas it-taxxa. Jaf li ben wieħed u ieħor għandek tagħti ħanejdu 50 euro, pereżempju. Però ma kienx iħodlok 50 euro, kien jħodlok 70, 80, 100 kemm jidirlu. U dawk l-ekstra jitfaħħom ġobutu. Dawk kienu l-Pubblikani u l-Lut kienu joboduhom mibeda kbira. Min kienu l-Midinbejn? Il-Midinbejn kienu l-Midinbejn pubbliċi. Mu speċjali l-Fariżej u l-Kittieba kienu jagħmlu ta' qaddisejn, allura d-dnub tagħhom jaħbuh. Miskienu min kien jinqabad xi dnub. Għax dik ir-rabja forsi li kien ikollhom għalihom infushom kienu jiżvogawha fuqu, qishom id-dnub tal-poplu kollu jitfgħuh fuq dawn l-imsieken, u x'hekk prostituti, eċetera, eċetera, adulteri, dawn in-nies li jinqabdu f'xi dnub. Mena il-Pubblikani u l-Midinbejn ħanejdulhom l-iktar tarġa baxxa fis-soċjetà ta' Iżrael, is-soċjetà reliġjuża ta' Iżrael. Il-Kittieba u l-Fariżej kienu bil-maqlub. Il-Fariżej grupp ta' rġiel konservattivi li jiddilettawha li josservaw il-liġijiet bl-irqaqat u allura jagħmluha ta' qaddisejn u minn għalihom josservaw il-liġijiet Alla midjum magħhom u allura ħsibhom biex jippuntaw subajhom fuq ħadd ieħor. U l-Kittieba kienu qishom nutara, anke jikkupjaw dokumenti, jieħdu jagħmlu xi testamenti iva jew inkella xi kitba ta' bejħ, eċċetera. Allora dawn kienu nies ta' importanza l-istess, nies jidhirhom huma xi ħaġa. Mela dawn bdew jiddarsu jaraw il-Ġesu ifittex il-kumpanija tal-Pubblikani u l-Midinbejn u bħala tweġiba Ġesu jagħtihom 3 parabboli. Smajna l-ewwel 2 biss illum il-kapitlu 15. Il-parabbola tan-naġa l-mitlufa u l-parabbola tad-drakma l-mitlufa. Eżisħut jgħiduli intom kieku ma kienx hemm Alla f'dawn. Kif il-kittieb uman biss bil-qawwa tiegħu biss kien se jasal li jgħid hekk. Jasal li jgħid li dan ir-raj jinsa 99 fuq il-muntanja u jmur jiġri wara dik il-waħda li ħarbet u jarfaħħa u jħobba eżisħuti. Ma jistax ikun għax aħna l-bnedmejn kieku waħedna ma naslux għalija dil-ħaġa. Alla biss li tant iħobbu lill-bniedem, tant ma jrid il-ħadd jintilef Alla, tant ifittex il tal-aħħar dejjem Alla u lill-iktar imwarrab li
Alla jirrivelanna mħabtu lejna permezz ta' din il-parabola, eżisħut, tant sabiħa. U l-istess ta' drakma il-mitlufa lil marra li titlef munita, forsi kienet parti mid-dota li rċivit meta żewġet, u tibqa' tfittex sa massiba. U t-tnejn li huma jifirħu kemm ir-raju kemm dil-mara meta jsibuha iktar bid-99 naġa li baqgħu fil-maqjel u iktar mid-9 drakmiet li ma tilfithomx din il-mara. Dan Alla tanek iħobb neżisħuti. Li jekk ta' midinbejn li aħna u aħna l-koll midinbejn u dan kien l-ikbar dnub tal-Fariżej u l-kittieba għax ma kinux jaċċettaw li huma midinbejn jagħmluha ta' qaddisejn. Aħna l-koll midinbejn. Meta nkunu nafu li Alla tant iħobbna li meta naħarbulu jibqa' jiġri warajna u jibqa' jifittixna sal-aħħar eżisħuti. Meta nkunu nafu dil-ħaġa ma tistax ma tħeġġilniex qalbna. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum ta' biex nħalluha iddawwalna dil-kelma t'Alla. Nħeġġixkom minn qalbi fittxu għallum u immeditawha ftit dan il-qari tant sabiħ. Wejdlu mulej xi trid tgħidli lili permezz ta' dan il-qari, xi trid tgħidli? Jien ukoll naħrablek, jien ukoll kultant forsi naħseb li ma tħobbnejx. Għatini grazzja li permezz tal-kelma tiegħek naraf dil-mħabba tiegħek tant kbira li ma tfalli qatt, anke meta nfalli jien, li mħabba tiegħek lejja ma tfalli qatt. Kieġobkom qmu bil-wieqfa. Il-koll kemm aħna għandna bżonn l-għajnuna tal-mulej Alla tagħna, inresqu qudiemu tal-bietna aħna u intennu mulej fittexenna flimkien sabiex l-insara li huma persegwitati minħabba l-fidi tagħhom jarfu jaffruntaw din is-sitwazzjoni bil-qawwa u bl-umiltà nitolbu. Sabiex f'pajjiżna ir-riżorsi li tagħna Alla jintużaw għal bini ta' soċjetà dejjem attenta għal dawk li huma fil-bżonn u ġusta ma' kulħadd nitolbu. Sabiex il-ġenituri u l-edukaturi jarfu jgħaddu lit-tfal u liż-żgħażagħ is-sabiħ tal-ħajja f'armonija ma' Alla u mal-proxmu nitolbu. Sabiex ebda dnub ma jnissina iċ-ċertezza li Alla huwa dejjem lest biex jilqana lura għandu u jarfana fuq spallejh bħal naġa mitlufa nitolbu. Bħal dejjem nkomplu nitolbu għal paċi fid-dinja żisħuti tant bnedmi qed ibatu inġustament, għal paċi u għal ġustizzja, mu speċjali favur il-fuqra. Hekk nitolbu wkoll għall-anzjani, il-morda, l-persuni bi bżonnijiet speċjali ħafna minnhom ikunu maqudin magħna bħalissa u għal dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna żisħuti mu speċjali persuni forsi għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja, xi depressjoni jew mart mentali jew teħta qalb żisħuti. U nixtieq nitolbu għalina l-koll għal Malta Għawdex tagħna biex qatt ma niddubitaw li Alla jħobbna, biex narfu li l-isbaħ ħaġa fil-ħajja hija meta nesperjenzaw inħallu li Alla jħobbna u xek meta nesperjenzaw l-imħabba tiegħu għalina, l-isbaħ ħaġa għax l-imħabba hija li tagħmilna verament ferħanin. Ħanieqfu ftit fiskiet u lil mulej nofrulu t-talba tagħna. Mulej, inti taf xi konna bżonn qabel ma aħna stess nitolbuk. Isma' t-talb li fissirnielek f'omna u f'qalbna u għatina dak li jiswa s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu
għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-dil jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana u li Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddaf li murej żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitlaq quddiemek bħal offerta safja li tniżżel fuqna l-kotra tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fida ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwent mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-fer l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Emanuel u Josephine Magri u Filip Magro. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt
tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-apostli bil-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li jinti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi salmatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħanniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bin mewtijek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem għaddejs tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Eżis ħut illum il-ħamejs, sejjew niftakru kull nar ta' ħamejs li dan huwa l-jum li fiħalla tagħna l-ikbar rigal li seta' jagħtina għax tagħna lilu nnifsu fl-Ewkaristija mqazza u xek. Dan il-grazzja tant kbira li tagħmilna ħaġa waħda mal-misteru tal-ħajja l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Ħanqumu bil-wieqfa u ngħidu dik it-talba tant sabiħa hekk li ta' bilħaq titfa' ix-xita ta' grazzi li toħroġ mill-kustat ta' Kristu fuqna u permezz tagħna fuq ħafna oħrajn. Ngħidu bil-qalb, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwiegħed lil min jirċevihom bi Kristu Siedna. U ħanejdu 3 Marijiet fġieħ 3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nixtieq illum nofruhom mal-Maltin u rawċin kollha biex qatt ma niddubitaw l-imħabba t'Alla, biex nesperjenzaw kemm Alla jħobbna fil-ħajja tagħna ta' kuljum u biex inħallu l-Alla ta' bilħaq iħobb lill-oħrajn permezz tagħna. Inħallu lil Alla jħobb lill-oħrajn permezz tagħna. Ħani nafdaw din it-talba tagħna f'idejn l-Om tagħna tas-sema. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallt f'did-dinja mingħajr teba', Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.